Komplet il-kontroversja dwar l-avviż legali li jħalli l-mużika fil-Belt Valletta tibqa' għaddejja sassija ta' filgħodu. Dan l-avviż legali wassal sabiex diversi beltin urew id-dispjaċir tagħhom għall-mod kif din l-emenda fil-liġi saret minn wara dar kulħadd mingħajr ma ġie infurmat il-Kunsill Lokali tal-Belt u is-anqas ir-residenti beltin. Dwar dan il-każ il-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni fil-Parlament biex din il-materja tiġi diskussa mill-aktar fis. Minnaħa l-oħra, il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta Christian Mikallef spjega kif u fl-imkien mal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista kienu dejjem konsistenti fil-pożizzjoni tagħhom dwar din il-kwistjoni u saħaq li jrid jinstab il-bilanċ bejn il-komunità residenzjali u dik kummerċjali. Dan kollu fil-waqt li l-Kunsilliera tal-Partit Laburista għadhom ikax kruzaqajhom biex jiltaqgħu jiddiskutu l-materja ħalli tittieħed pożizzjoni. Bid-deputati laburisti li ġew eletti mill-ewwel distrett jidher li se jgħażlu li jmorru kontra dak li jridu l-istess residenti li eleġġewhom fil-Parlament. Dwar din il-materja taħraq saqsejna lill-numru ta' ministru u deputati tal-Gvern. Taqbel ma l-avviż legali tal-Belt Valletta? Niddiskutuh l-ewwel u mbagħad nieħdu l-pożizzjoni minn hemmhekk. Inti għandek pożizzjoni? Jiena naħseb illi l-avviż legali għandu għan. Tajjeb illi l-ħidma li qed nagħmlu fil-Belt Valletta tkompli timxi l quddiem. Taħseb l-avviż legali għandu jitneħħa tal-Belt? Għan iddibattuh fil-Parlament. Ħafna drabi n-nies iċemplu, jgħidulna jiena nixtieq niġi dak l-attività. Sax xi nħaddum l-attività ħalli mbagħad immur nibbukja restorant barra mill-Belt għaliex fil-11 jalaq kollox. Ministru taqbel ma l-avviż legali tal-Belt? Ma sibx diffikultà jekk ikun hemm affarijiet li jżommu il-mużika moderata kif qed jgħidla viż legali, ma narax diffikultà ġenwinament. Nista' nifhem li dak li jkun taf inti dak kif issa sassija. Naħseb li wieħed trid naflaq mid-diskussjoni wieħed jara fid-dettall x'inhu u jekk ikun. Il-klim eżatt huwa mużika moderata, mhux mużika bħal dak ta' qabel 11 ta' filgħaxija. Mwa mużika moderata, jiġifieri nitlobok jekk joġbok biex taqra legal notice u mbagħad saqsom mistoqsijiet kollha. Jekk xi ħaġa bħal ti tidħol fil-melliħa taqbel magħha jew le. Intant aktar kmieni matul il-jum ta' tnejn dwar dan l-avviż legali staqsejna wkoll il-Ministru Rodrigo Galdes. Jekk jittieħed vot ta' jekk jibqax sassija jew tmur x'lura sal-11. Inti favur jew kontra? Jiena sol l-kompromess li naħseb li m'għandha ebda issue politika di fija għax qed nitkellmu fuq xi ħaġa li l-istat jixtieq jgħin lis-settur involuti. Dawn il-mistoqsijiet ta' Net News jaslu wara li l-gazzetta llum irrapportat li l-ebda deputat tal-ewwel distrett ma tat weġiba jekk huwiex kontra jew favur dan l-avviż legali. Fil-fatt id-deputati tal-Labour inħbew wara risposta li ntbagħtet f'isem kulħadd mill-Partit Laburista. Stqarrija li qalet li d-deputati kollha tal-Gvern jaqblu ma dan l-avviż legali.